Merhaba għal programm Miħor Mużajk, meċċi minni Roġi Gvastallu, fl-imkien ma' François Mifsud, Illum Matijas ma' xkien ma'na, għandu xjam ħafna fil-laboratorju. Dan is sit programm sensi la' Mużajk, imtella minn krea, l-Komiti on Race and Ethnic Affairs ta' università universita sen kun n diskutu, nesploraw il-tema tal l inklusif u naslu kol biex nitken muftit fuq il-hate speech. Ma'na fil-programm għanna misidna speċjali, għalli tajna nifmu għahjar il-temi relatati. Josen, Bonjour. Bonjour, Kulhat. Mela, Josen, introduce fitile kin nefsek. Ma s-semmi n'x mux bil-forsi għon jafu. Kwaj nafti t il-ruoli tijak, diversi k li għandek, għan zapandek għafna, l-Universita, li li minna ta' fidej. Jena ġasin lecturer full-time fil-Departiment tal-ġeneru u sessualita, u jena ċeru kol tal-Gender Equality and Sexual Diversity Committee. Li jattu fittu, li jinti porti minna u kol.

or his nominated delegate. Mbataw um, chairman jihar, għaw wiktar, għu l-nibqawna d-dajin bit-chairman u mux chairman tijela u jiezel, nitkelmu u kol fu handyman, nitkelmu fu, jenna uh, għedin ximkien fu il television per eżempju, fl-Amerika nismu għafna di anchorman, jom kalla fil-Kongress Amerikan, congressman, mamma ma tisma għat Nittkelmu kol f'affajt uħra, najdu li persuni jew oġġetti huma blacklisted. U għanda signifikat partikolari. Un bat neknużaw il-white listing. U grey listing. Fisser kompletament il-kontra. Għanna bil-Malti u kol, sayings ġifiri li huma data mela jina eswet. Eżat. għanna, mela, Dawn, ħżiena, tajbin, mm. inkorretti, skorretti, xinu laħjar, kif għan id-deskrivu għam? Mumiex inklusivi, għahna, etnajdu li ċerti nis ta' kolur, jew ta' forma ta' ġisem, mumiex għacċettati, jew ikkonsidrati pal-ċittadini sekondari. Mm -hmm. Umma ċattadini ma mandomx l-istess daqs l-oħrajn. Infatti, jemmek għandek raġun rektor and his delegate, bikur għalix jissol tu raġa li kun, għax aħna nisa fil-poter fil-universita, mannix daqse zbilanċi. zbilanċ. Għalix miktuba bil-mentalita u perspettiva partikolari. Għawekna naħseb u għetirri li l-lingwaċ inklusiv, jew l-lingwa inklusiva, mux l-lingwaċ, naħseb iktar ħjar interessanti jekk l psikologija in-nies huma inklużivi jew le, jużaw lingwa li tirrifletti s-sikoloġija tagħhom. Fuq konsa naqbad, ġifieri li l-lingwa inklusiva hija importanti ħafna jaħsbu it's just a politically correctness. kif titkellem li ma tweġġal ħadd, mu vera xejn il-lingwa ma ninsewx li l-lingwa qed tagħmel il-persuna, qed tagħmel il-ħsieb. Il-ħsieb tagħna huwa iffurmat għandu struttura li lingwa. Il-ħsieb tagħna meta tnaħseb jiena, jien ma nistax naħseb l lingwa jiġifieri mu vera xejn li qed nitkellmu politikni correctness, qed nitkellmu minn ħsieb korrett. Mil-ħsib korret. Li-ħsib korret li ħofu li iwasal l-azzjoni korretta. Iġi fil-Iva, em-ħsibiet li mhumiex korretti bħal meta l-ħsib ikun razzista, xenofobiku. Iġi u em li huma homofobiku. U li huma korretti. Biex ju marstawek tal-kontest, iġi fil-i maħniġ għetni t-kelmu bis faffajt l-nuġaqs ma' l università li ġejjim minna. Imma anka fċertu liġijiet u dokumenti oħra, ta' rabosta drabi Kull ma u referut għal-maskili, għal-ġenru maskili, u għal-japplika u koll għal-ġeneri uħra li jumma ġenderex jaw dejdem, u aħna n-nisa. Issiba fit teologija l alla seħu l-uraġ, u għalla metana nafu li għalla mandux ġeneru, ma, ma jitħolleb da kategorija. Ġifiri no. ta ma interesanti li janka l-idea ta' għana għalla li bizniħ l-għalzit. U l-eta, għaxdik. Interesanti u kol, Iva. U r-razza. Għaxalla u għadha Kristu għajna blu. Kristu għajna blu. Għalla u Kristu t-nejn. Eżat. Bidna pl-ġingering. U ġifiri ġingering, u madonna l-istess, ovvijament. Għanzjem il-madonna s-sewda. Eżat li kellom jamlu għaxxemat sew, daġi veri bil-ġmiet ta' xemat sa' jessaw għafna drabi. Kif naslum bat imma li bximot nitkelmu kol fu hate speech, ma' zewx l kompletament differenti, l-umma temi tal-lum, ċfirin nesploraw mitnejn l-jumma. Franswa, Ara, għan minn hate speech, għan um, minn negativ, u għan ifidejk il-pozittiv, tajjeb. <shn>, okay. uh, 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 mela, hate speech, ħafna um, nis iħawdu l-insult mal hate speech. Ġifirina nista naħbat miegħek bil-karotza un uħroċ infurjat un tiktajira tajba. Mm. Ma jifessir li etna mel-hate speech. Ġifirina uħdu du Hate speech, Aqar ħafna drabi peress li nasoċaw il-hate speech mal insult u ħafna kli miħor ninsieħu li sir hate speech, per esempio ċajta tista sir forma ta' hate speech, l lan ta' hate speech u wieħed u għawijħet. Dik li għidula la' dehumanization, iġifiri t-neħi t-nezza mill-umanita l-persuna li għandi u Issa dimi Issa, diversi forum kifu għet jammila, tista ta' billi. Titrattaħ ta' zibel. U t-nezzaw mill-ewel mill-umanita' da' kannimal, per eżem palma kienu jina jgħamlu nazisti jitrataw l-lut jgħużaw l-kelma vermint. Fil-fat l ewwel studju ta' hate speech sar minn emmek. Jgħu nkella tista, very diligently, very politu' u sabiħ kważi, kull ma t-tamel toħlo ġerarkija. Tpoġġi podġi na' riktar il-fuq minniħor malli toħloq ġerarkija qed waqa l-umanità. F'realtà malli fil-fatt anke l-istudenti l-om, il moment li jkollok <prescribe> sensation ta' ġerarkija sempliċi intom in-nisa taf kif suq u -su mhux kollha u n-nisa, eh, ħloq ġerarkija mill raġel li su aħjar mill-mara, il-moment li ħloq dak il-ġerarkija fil realtà li l-mara neżajta mill-umanità tagħha. Iġi fil il-hate speech għalhekk ma tantx nistgħu niċċajtaw magħha, għaliex il-hate speech anke meta ssir forma ta' ċajta, l obġettif tagħha huwa dejjem il-dehumanization, jiġifieri it tneżieħ it-tneħħija forsi tgħin naqliba bil-Malti dehumanization, it-tneħħija mill-umanità tal-persuna li N'użal nuża l-hate speech lejn. l-umanita mill-bnedem. Eżat, eżat. Iktar biex jahna nittrattaw mħazin. Eżat. Per ftit id-dibattit il-parlament, ikunem ħafna hate speech għaddej u ħafna drabi jgħidulek. Min emmek rridu nbidlu il-lingwa tagħna. Kif qed jitkellmu l-politiċi tagħna trid tinbidel. Kif jitkellmu l-ġurnalisti tagħna trid tinbidel. Għax aħna mingħajr ma qegħdin ndunaw qed inkomplu nikkostritwixxu l-istess sistema li hija sessista, omofobika, klassista, kontra nies bid Għan anzi għomar għar huma. Aħna rridu nużaw en enabling language li nuru li kulħadd għandu l poter li jilħaq ċertu suċċess fis-soċjetà tagħna. Sawwa tidħolhom bott il-lingwaċi inklusiv. Hawnhekk jitħol il inklusiv li għadna nesperimentaw għax qed joħorġu gruppi oħra minn minorili fis-soċjetà tagħna, allura rridu noqogħdu attenti kif aħna lejjon. per Pereżempju fil-parlament prostituta jew aħba għaddejja u hija ddirizza ta' nisa imbaħt minn naħħal uħra il-kelma ġbejna li ma tfisser xejn. Ma kħin t-tindirizza li xaħat tawċi li dan u rurali u għahna u malta ma notuġ daqseg valura l-min jahdem pala bidwi. Li għaw ħafna li għahna ma nindunawx etnamlu bijom. Ser sant li mara s-sir aħba prostituta. Mara ġer s-sir li ja' għaj differenti anka kif nħarsu ġifiri li jgħat jamlu stess xogħol ħafna drabi ġifiri xoll li jinvolvi anka l-aspet sesswali. sessuħli Għan s-svela għata n-nisa jajdu l escort skont mill ma kristallu. Imma għedhi problema, eżat. Ma bħattuħluq klassi soċċali u d-djem prostituzzjoni. Għadha nejdu għax deħlim prostituzzjoni li escort għanda empowerment ġifiri tista' ta toħroġ li t-għam għal ħafna flus xorta wahda il-kondizjoni t xorum għal istess pal prostituta. U prostituta hija bnidma ma' sekundarja li kullħat jgħam li jrid u jabbużaw mill-ġisem taħħa, xija u oġġet u kienem tranzazzjoni. Miktar għaffajt punti importanti għalfejn għanna n namlu din il-bidla, ċfir il-bidla l inkwaċ inklusif, tri għaparti illi ħatti ħor parti mid-diskussjoni iktar mill-li maqtuħ, għaparti di, per eżempju, jekk tara ir reklami għax-xogħol, mm -hmm. jiddependix xi stampa tuża u pronomi tuża in-nies li jarawha ħajħarsu lejja b'orjentazzjoni differenti. Per eżempju sabu. jekk tagħmel uh reklam uh -tu u tuża u jew stampa ta' raġel, in ma japplikawx jew japplikaw ftit għax jaħsbu l-min taħaddem irrid bis l-irġil. preferi l-irġil. Jħaj preferi l-irġil. U sabu, meta tuża klim e neutrali u stampa so, ta' nis diversi um, razzet u etajiet u sessi, kullħat japplika, iġifiri emmessagġi diretti u indiretti b'dak l-għedin nikdbu għahna. Mela, mm mm biex natu eżempji, biex għal-kontest, biex l-għal-parti nifuka iktar fuq il-kontest. Fil-kontest edukattiv, tfal fil-skola, per eżempju, għajna e natu ftit eżempji ta' xmux inklusiv. U għallura għatni ċertu idejat. Tista tibda per eżempju bil-line-up. Ma li teacher tidħol fil-klassi lajna boys għal-jom u girls għal-jom. Għalfej lajna pandu jkun mamul minn boys u girls. Ma t-sax il b'kuluri il-lajna b'affari toħra. dan mill ewwel et li jena, un bat il-wara lajna pen filosofija u sħiħ. Mela mit nissubin et tħantijom il-ballum biex il-abu biħ, u l il-pupa, u il-prema, ovvjament il-mara equals om bil-forse, il-mara utru trubist fisser. jew nkella l-istess, Tellmu minn il-kuluri l-nabbinaw dejjem l-tifel blu u t-tifla rosa, jiġifieri, u dawn il-ħafna ħanajtek kif taqbad somni ċeċ Għal imbagħad ma li jkollok tifel jew tifla ma tifittjax għalih. anka ma tifittja sax għanda gosti oħra ta' kulur m'hx għalfejġifieri din tkun gay jew trans, din fdaqgħu waħda fejn jew fejn għandek din is-sitwazzjoni. Jien Jina nemmen il-pedagogija għanda tkun introduzzjoni għal ħsib kumpless biex ta' ġalek ta' ħsib mod kumpless. Fil-fat meta ta' fuq inclusive language u għek, l-udjenza għafna drab d il kemet etni komplikaw laffarijiet, vera, nteġi li smajta xina u jenid u jiva dak xolna li komplikaw, dinja mux bajda u sewda. U ma xin titħol l-lingua inklusiva naturali. Un Għax palissa edin narawa bi kbira, u għandi studenti gbar, jisubu iktar diffiċ li mizzar li għali jomġit parti mill-ħajja normali taħħom. Ixxi uħra, aħna l istejl għedin n-nużaw klasi, Per eżempju l-istoria maltija. L-istoria maltija, ftite maltin, għax il-maġġoranza mu barranin, ġifiri aħna stess etna messaċ li aħna mux kapaċ li nkunu parti mill-istoria maltija. ħaris li l-monumenti kemem nisa. Dik wahda tan-nisa. Mbata għanna, issa għanna nis ġajim id-diversi pajizi mad-dinja kolla. Takku u għandhom storja u jekk intu għom vuċi ġaj klassi tħana, it-tfal tħana għana kem saj kollom. Edukazzjoni rikka. Iktar rikka. Iktar rikka. U jitalmu lingwi differenti u kulturi. Jena kelli studenta, l-udija. ħatwa kien jilab maħħa, għax din kienet word skola tal knisja ok, u ken la lejbil. Allora waqt l oħran kienu il-Qoddisi miskienet kien toqgħod ġal-ground għax meta konna għallem jien ma kienx hemm daqshekk diversità. Allora darba jkontu nagħlem il-PSD jien. Qattila ej jgħidilhom xi tfisser tkun l-udija. U din għaltilhom u ġabet il-minorra u ġabet il-xiklu u b'taw jgħidu la, i, eżat bħalna. Mela, <laughs> mela. <laughs> Minn dakken arlem, dimma baħħax bil-lejbel barranija, ġib partim il-grupp. <laughs> <laughs> U ma nafx kemm il-darba għal tli ma jena li mux jien il-thank you. Din s-ridda t-sir minn l-ewel ġurnata li daħlet l-skola. l istess per il-klassi ta' religion, ma t-inti għandek student, għara, ironika, bħalissa l fakultat dejja besperimenti b inclusive religious education. Li jett provaw un ħafna bibin malu, għas fortunatament, u skultant eskanta minn ikunu dal-bibin li għala omlok. Imma per eżempju, ja ħaġa skandaluza li fil-matematika toqot fl Fl-Inglis il-klassi toqot fl-imkien jieġi religion u l-klassi sparparja ruha, minn sejri għamelek, min sejri għamelek, minn majħuż sem fxejn, għax naw kol, għal-kem ġifri mussi post, minn ma kol majħemlu xejn, u għandek numru zej li religion. Mela il-messagġ li għedni tu għomajn id-du ċarru ton, kittfax għedni id religion ma nsax n-naqdu fl momenti fej etna l-muħom Li emda, il-firda. Ġivim floketna l-mom, laqedetna l-mom il-firda. ja ħaġa, e skandaluza u t-mur kontra l-edukazzjoni u l-pedagogija. Punti johra, li kidni, maħl li għafajt -ha -ha li kidni, meta ta' iġibu fil-klassi, eżempju ta' matematika, ta' xjenza, ta' lingwa ta' lingwa ikun xikun. U l-eżempju ħafna drabi kunnu U Ewropej. Per eżempju, il-matematika mhux Ewropea, ħad ħafna filosofical ideas mit-Ċiniżi, mill-Eġizzjani, u ħarġu għan palla taħħom, per esempio u mill-larab u kol. Mill-larab, U l-medicina u kol mill-larab, imma aħna għatman eħdu li aħna u jgħar indebted to other cultures, aħna bis għall jbirek l-Europej. Fej l-ezempi li għat nsemmi l li il-mara, l-figura femminili, id diem għetta men ħagġa. Għan eħdu l-ek domestika u servili, mentri l rraġel jgħat jgħamen xaħġa ktar ta' natura jgħan għafta management jgħan kella

ma tisma u l u l-lingwaċ jina xassajt li xidrabi kien ikun dejjem sessist li ma jenx assurdament biex timbena mentalita miftuħa. Il-Malti un bat djal xaħġoħra, il-Malti ma jenx. Naħseb jena. Għax ma il-neutral, il-pronom neutral. Jista, eh, per eżempju, ma per eżempju ħanna stawnejdu nejdu aħwa. Inti tuża l-plural fil malti Eżat, tuża l-plural. Imma meta tuża singular. ma nemx it. Eżat, eżat. eżatt. Għalkem, bat fil-dinja anglofana t-tibqa. Imma unek, kellem il-Gorġ Farrugia xina u George Farrugia ħdimna fuq lingwa mux sessista fil-Malti u pala l-Kunsil tal-Malti. U għajd l-ekkiftuż għal-pronom biex inti matkuġ s-sessis. Inti t-tejd malti jista l lingua klusiva u koll. Uj viva, etnaħd mufuqa. All right. All right. ħallu għal-axħar part tal-pronom. ħallu għal-axħar. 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 ħallu għal-axħar tal-la. Għan nisimma uftit l Ryan Lewis bil-kollaborazzjoni taħħom. E, B-song li ket suċċess fil-2012, fil jisimma Same Love. Metan bat għan nisimma għu għan t-realizzaw li muħħda jie. Għan għamil kwa għudzajra minna di. It's the same hate that caused wars from religion, gender to skin color, the complexion of your pigment jiso il-biza tal-linguaċ nasab jena ġeja rooted nasab minn ċertu minn mil-biza propju li tiparalizza. paralizza. Dit song bħala kważi innu tal-LGBTQ l-LGBTQ community, ma mbazza li tukol simbolu ta' equality. E ftit, ma l il Mekilmore u Ryan Lewis. Naddu għattini parti, L-Università f'tit ta' s f'tit ta' s-nilu, i-publikat dokument. Li għamiltu jien fit ta' dating. F'tit ta' s F'tit ta' s Li jismu Good Practice in Inclusive Language. Unaj l kif ġi da' Mela, l-eksi dinnieka. nix niksfu s-sigriti. Ġita' Angela Kallus li kienet waħda mill pionieri li biex timbotta il-ġeneru għaw Malta ma Dr. George Farrugia biex jagħmlu konferenza um, uh, fuq is sessizmu fil-lingwa. U wara lil ta' taqħuġa kamra tiegħi għal kamra ta' George kien ħafna kotba u ma setgħu xi kull tnejn. Indenjaw għaluli nixti xi nagħti nieħu sem. U xi bdejt nara tal-ġeneru qatt jien ma nistax fuq il-ġeneru bis, għax mm -hmm. tant taħna razzisti u dizabilisti mm -hmm u omofobiċi li rridu nħarsu lejn il lingwa kollha u naraw il-permutazzjoni għal gruppi ta' minoranza għaw Malta. So. Inkluż um, il-ġisimna jekk mm -hmm. u xirqi għal -ja ma nagħtix kasem ma tagħmel ħafna fett klassizmu u ejġizim. Il-ground ta' diskriminazzjoni. Il-ground sta' diskriminazzjoni. charter tal-human rights. U ċoċ mort l-Universita għandi ħaġa biex tajni, u ma sibċejn. U bdejt inqalleb fuq universitajiet universita u bdejt ninduna li dan minn 1980s kullħat kellu inclusive language guidelines. Barra minn Malta. Barra l-Australia, l-Kanada jiena u jinti morna l-Kanada l-Ura dikraj ta' sew. U għatmela tal ingilterra U għaffiċinajt l-Din tal-Fakultat tal-Benesseri u għatlu jiena għatnaħden fuqek. Tejni n u għamm ħriġinija fit-2018. U għaddejni għal-Pro-Rekter u għamlita lija Inclusive Guidelines għax kienem minn għalli manniġ bżonna daqsek. Immissa għawittini edizjoni taħħa u għem miktar uh, sezzjoni wahda fuq il-familja il il u l-ohra fuq il-terminologija fuq il-kriminalita u naħseb wasa l-izmin li, li aħna namlu underline li man għanda l-linje maħnix aħna ċettaw kidba li jasessista, omofobika, razzista, dizabilista, klassista, etc. Tina na iktar idea għal min għet jismana ta' xini, xini il group practice in inclusive language, pala dokument, xini l-utilitati għo, kif għan li għet naħdem fl università xini l-profit? Jek kinti taħseb li għandek bżon tkun iktar għu xinu ma' inclusive language, ta' sezzjoni li għandek x'taqsam mal-erja tijek. U tara, jek kinti għed eċtuża Uh, lingwa li miex inklusiva. Mm -hmm. Per eżempju, fil-fejnem sessizmu ma tużax u jew imma tuża l-plural biex inti tkun iktar inklus inti u jew i għax aħna nejdu nkunu iktar inklusivi. ċeket nikdbu bl inglisa l argument flok nuża l-kelma jew him or his or her imma uh, <im <im, yeah, nuża uh, <im l humanity dej jew dem. Ek kinn nefja li studenti naqleb kollox għal-plural naħseb laħjar students and we keep. Jek għattuża tħares lejn professjoni ma teħx policemen jew congressman. Police officer. Police officer, jew congress person. Mm. Li kellna ixu waqt il-semina kienet interessanti li uh, xinġajna biex nejdu fuq police officer kienem min insista mm. li tejt police women u fil il wara warajja mm. għax inti jekk għandek l-ewel pilota mara Tisek titta mel underline li fl-axar. Eh Imma l-pilota li kienem mara fil udjenza oġezzjonat, għax meta nużaw pilota mara tfisser li inti etneħ il-krettu tal-mara f'dik il-professjoni. wie ma trix tkun li differenti. I pilota fl I pilota. Ekku, infatti dina raw kol fl-arti kienem zmin fejk konan fuq attriċi, actress, il-movement il li għamil il-ġurnata u għan n-referu kolla għatur, Taf taf xiġri, meta n-nisa jitħlu fejn professjoni fejnem il-maġġoran sarġil, tibda tara il-paga U l-kondizjoni t-taxxol siru għar. Għallu mm. n bil billekx tejt li dik, il-kategorija ta' professjonisti u ma' il maġġoranza minn nisa, għax ikollok kaffet. L-istess ħagġa għet jġri Malta, il-migrant workers. Oh, are... fe' għet jitlu u ma' naraw stagnazzjoni tal-pagi u l-kondizjoni ta' xol Specialment jek dawn minn third country nationals, il l-Ewropej. Mux l-Orveġi, mux tal-Unjoni Ewropej. aħna id-direttivi fuq il-razza jipproteġu l-nis li għedin jiexu f-pajizi Ewropej. Mux l-Third Country Nationals. Aħna anti-racist laws ma t-proteġiġ Third Country Nationals. Aħna għanna l-Frontex għal tal aposta bħin barru għan barra. Ġvi għanna ħafna strutturi li nejdu aħna u għumma i dokument għandu diversi sezzjoni, sezzjoni, għem sezzjoni fil fuq il-ġender, fuq il-ġeneru, sezzjoni toħra komplejden nanti Fuq ta' d li kienem diġa xeħa il-KNDP li diġa għamlu xoħl fuqom u zitt naftit, għax inti mux bis-sillingwa imma mqar l-istampi li huma importanti l eżempi li semmejt inti, per eżempju, jekk aħna ħanuru stampi tal-studenti tal-università interessantament, dan kollha żgħar, ġuvni fin-nofs u żewġ statwi nisa fil-ġem. Fil Bad forsi issa kultant indaħlu xi ħadd iswed, forsi kultant ta' bil biex jew bil-velu biex ngħidu. Eżatt, tkun mara, eżatt. Għet jimbidlu naqra l-istampi fuq il website Site u College, firin inno l-FMS. Mm. Naxsepp na li fadal naqra, imma ffana minna l-istudio, għana ma t-għadġan mm -hmm. fuq il-Komissjoni. U l-etta tal-istudenti għana ja, għanna minna għandu 80 sena student, ġivimestawx mm -hmm. na namnurwom um, dawn early 20s. Jibbuħed l-ħar student li għallim kien 75 sena. Ġifiri, u kienet kwajte ek esperienza u għandek esperienza għandek anka l-studenti l-oħrajn. ħaġa importanti, kultant anka l-lingwaċ inklusif, nisna wahluħ bismal ġeneru u d-dokument jiftħu iktar. Rigward il-klassi soċjali, kif jiftħu da dokument? Il-klassi soċjali tit-tara, aħna xebġettivi nużaw. Nużaw ħamalli u tal-pepe. it-nejn għandhom negative connotations għax rajt l-effett tal pepeġ meta għalulom mek, meta kodnallem il-Junior College. U xeffet psikologiku kienem. per eżempju, tal-reporters u jgħidu kol minn fejn kien il-attil. Jawin kella min għamil xie kriminali tal-ħafla drabin semmu il-kottonera u tal-kottu dwar għalijom, għax jisna ġew aħna li jena noqtem, ġejna li li aħna il-Mekka tal kriminalità u Malta. U per eżempju oħra, jekk ikun mil-kottu jew għawċi, jew għawċija, aħna ma narawx il-persuna. U l-isem ta' din il-persuna jisparix jieġi l-għawċi. L-għawċi? Jew inkella il-bormlis, jew il girbin Iġifiri, meta aħna nużaw dal-lejbri, saħna għedin n-neħu il-personalita ta' dik il-persuna. U nużaw stereotipi, għax dik hija link bejn inclusive language, jek ta' ħat uża stereotip, mela dan diġaqat, mela jekum bormla probabli għandu passat kriminali jew xi familjari. U mux tajjeb fl-iskola. U dawn. Kienem assoċazzjonijiet. Negattivi. U mux korretti. Un, għalek aħna ma għomx bħala edukaturi. Jinda laħar ħadsen f'dokument għal-Konsilli Lokali fejn il-Konsilli Lokali d-dajduna aħna għetnaħdmu ħafna fuq l-accessibilta u speċi we u jardan għamil nixxolna. Um, u jien waħda mal-fat li qed ninsisti u forsi hawnhekk nistgħu hija la li l-aċċessibilta hija Fir-realtà aħna rridu naħdmu fuq dak li qed insej jaħlu jiena positive space li spazji pozitivi. Jiġifieri jiena jista' jkoll l accessibility xi ħadd li jidħol bil-wheelchair, jien nexxielu jidħol f'uffiċċju. Imma mbagħad pereżempju meta niġi biex inkellmu l biss ninjora ħax fil-wheelchair u nkellmu taħdieħ. li ssir ħafna l-istess ma' mara. Kemm il-darba pereżempju mara tidħol f'ċertu area li hija teknika ħafna. Għanu. U għazat, u jkelmu l-raġel taħdeja, jindarba ġrat li per eżempju għabbibat li japerita, jimminix, ġifi ma nifem xejn, u għedin jkelmu li li, u jiet, u jiet t u għat. Jew għat laqat u kompletament għet jinjorawa. U niftaka sej, jimma nifem xta' kelmu li la, kelmu li, u jarġo kelmu li li. u għawek naħseb jina il-movement LGBTQI f'Malta kim prova juħroċ bċaħġa, dik li kien sejħila all l welcome sticker. Mm. Fl-opinjoni ti kienet tajba ħafna, imma id-bihħet ħazin ħafna. Għalix, umma maħazbu li ġasti ta' sticker u daqsek, meta all, all welcome. Jina, l welcome, jena naf minn fejġit l-ideja mill kanada u għek fuq il-positive space, li inti kull persuna li taħdem f'dak il posti tamil training. Mm -hmm. Biex inti tidra anka kif, anka kif tiddilja, perżemma ċertu krizijiet, jena naf, Kiri ħna nif qalbna, ma moru xant il mill ewwel għirja, ma l-parrukkir, per mal ma l-barbir. Tmur bil-edem, u tibda titkellem u per eżempju jikolok coming out, waqt li jaqta' għataxaħru. Kif ħaj maħħadin dilja il-barbir, jew l-parrukkira, whatever. Iġi veri, u għawek naħseban ka bħal-università, irridu nkun uftit, nihdu l-rwold għaxħieta leadership, li l-università, insistejna ħafna fuq l-accessibilità li għadna u kollura, xil-bini ta' għana ma tanċu għu għaccessibli, ġifiri biz biz ta' Imma naħsebim mux minn u biz, irridu nħol u dal-spazju pożittiv, le? I, da dokument li għal n numru ta' tabelli, infatti, għal skont il section fil tal-ġeneru tas sexual identities, em paġni u paġni ta' definizzjonijiet ukoll biex bħet ikun jaff xet najdu. Bħet naqra daw, jen bħet nitalem ktar il-differenza bej cisgender, transgender u diversi trans oħra li jem li jem imma mu koll fl-inclusive language tal-razza u l-etnija ċfiri ħafna nis naqbdu nużaw il-kelma illegali jisu bħalli kiku persuna tista tkun illegali ċfiri il-kunċet ta' illegal migrant huwa assurd għax ħatmu għaj illegali bħala bħala individu. Għadda madak il-kunċet. Għanna tal-pulsija għabatri xaħat u jidu solvew il-kas meta fi realtà il orti ti tħu d-deċizjoni mbaħt, ma kull ma jgħamlu l-pulsier jittiris ekk li l orti ma solvej il każ il kas għadu għazbiz beda, il xaħat l orti semme korrajt naqblu, imma kemm il-darba tara l-pulsier għabdu l-ċaħat solvejna l-kaz. Mefda għadha l-pulsier sarit l orti u koll, dik f-dittatura s-sirek, ġifiri għandeg dal ħafna u għasta sensitivitajiet li huma problematiċi ħafna. Jina li nċtien dwar issa u Meta il-lingwaċ ma jibqax iktar inklusif, man bat jibda jixref u jirfes il-ħejt il-lingwaċ il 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 ta' mibeda. Mm -hmm. it emmek il-bidla. Jek mux inklusif diġa mibeda, għax inti għed n-nis li ma u parti minn norma, u norma u mm -hmm. um mm -hmm. ma persentagġ veru fid fil-dinja. Umma n-nis, irġil, bojot mm tal-mezza eta li li mandom lebda dizabilita li huma probabli kristjani u għandhom il-flus u fl autorita l-komplament u mish norma ma kif nużaw il-norma meta kollha kama ħana eskluzi minn din il-paradajn Però il, il il hate speech huwa kriminali, ne? e, problema fuqa għalix il-kelma hate speech miex edha fil-liġi. Għal-kem mm. em, em verżjoni taħħa, din forsi em wahda em dr. Mary Muscat li ħadmet ħafna mm -hmm. fuq d-derja, ġifiri nasib, kietkun forsi anka n għaxi darba, em-ħafna il, em, fuq il-predu ġudizzju kontra razza, klim li praktikli klim li juhluq vol-violenza, ġifiri em-referenzji għalih, mm -hmm. imma mux referut pala hate speech. <messim> e ġifiri, għadna li ix referut bħala hate speech, imma jem im referenzi għal jek mot iħor. ma jistax nifomenta il per eżempju, l jew il-homofobia, jew unke l-razzizmu, għax interessa <messim> e, interesa il orti e, Imma, strictly speaking, ix referut bħala hate speech. E ġifiri, u dik jgħan għara problema. <messim> jgħan <je messim> yeah, problema jah, cima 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 kbira. Ha, per eżempju, inti għanka, l-użu tal-kelma razza. Xientifikament, razza ma t-ezistix. Ma mm -hmm. nix ġifri xienza, il-razza fid dinja moderna, ħarġ zvilup ta' nazjonalizmu, ma l-ezatul kolonializmu, ġifri ħana għarend, per eżempju, ħafna klire. Yeah, kategorija artificiali. Hafna, imma, għali, ħafna pajizja, xiafu li kategorija artificiali, xiaħamlu, b'dew neħu anka meta jużata mod pozitif. E, per eżempju, franza per eżempju, ma tisma, tuża kontra r-razza, preġudizzju kontra r-razza, neħħew dik il kemmu moti użaw klimiħor. Għalli xil moment li jintipo fil-liġi, xiftit jawis għet t-rekonoxija. Ġifra l-lingua kemija sensittiva, ridun u d ħafna kif nużawa. Imman jem ċerti aġġettivi li għedin jintużaw pala political statements, per eżempju, Black Lives Matters. Dik imbat intuzata jintużata on a political basis minnis li kienu suwet u diskriminazzjoni kontrijom għaddim n Jina, għabbe ma għaddu għasal għal intervall liħor, l-għakku għat n-summa xaħġa għat il-għat meetings u meetings lejn minna ħarsu n-nis, jekku xħet jitkellem raġen u kellem mara, u jena jitkellem minn l-entitie jessa, jena nħossan barazzanti ħafna minna ħatijie, meta għet jitkas li li bissum bat il-tahdeja. Mux għet jitkasu, għet jitkasu. Għaxina, jena u Rodrik jikonna meetings, jinn nibda nejt xaħġa, ħat ma jinfimini, għalla jibir. Bad ħarri, sej, jgħajt istess ħaġa, i kam inti bravo. Ma jidwiex, ma tala ċertu, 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 dawl fjom. Jina, jinkun imbarazzat immensament li. m studi, per eżempju, fuq il-telefon, meta mara t ajnuna fuq il-telefon u jew jitlob raġel. Kemm min edek tar malajr, per eżempju. Fil-medicina. Eżat. Meta marat għuran tabib, ma jamminix li għanda ċerti affarijiet. Meta jmur raġel, ittu mill-ewel jindirizzaw xandu bżon, għallura mara iktar għanda ċans tmut partettek mill raġel. Għax il-kondizjoni taħħa mux ċettati mit-tabib. Mela, dak il-komment, nieħdu break jħor zaħir, għanissimaw di darba l-Black Eyed Peace bil-diska famuza ħafna taħħom Where is the Love kotazzjoni qasira. But if you only have love for your own race, jajdu, then you only leave space to discriminate. Bad forse nistgħu naqbdu xi minna. minnha. Di ħarġet fil-2000, bertu ieħor fl-ewwel snin. Mm -hmm. U kienet isa tweġiba għal dik il-mibeda kollha li nħolqot wara l-attakki tal-Settembru mm -hmm. tal-9-11. Issa qegħdin no 20 sena wara u naħseb li għada kompletament attuali ġiviri din l-idea tal-mibeda, biss biz s-san uħra il-moviment sħiħ tal-Black Lives Matter, zon badda il ġliet kollu no All Lives Matter, palli kiku n prufawin benġlu għaftit, minn il l-kelma Black Lives Matter tiħu sens kompletament differenti iktar, iktar iktar profond. Ejni sema għaftit, where is the love? wara dak li smajna u li tkellimna nħarsu da' xejn iktar l-qoddim. Xie għedhi xatfada li xie sir, xie mżon xie sir iktar, bidin fiħdan l-Universita, fiħdan l-Soċta Maltija, u naħseb li jonekka u bir ta' skie kena, seppi jena. Mela, <laughs> Franswa. Jina, komment sempliċi, jek nif unajdu jek nifqu nejdu xatfadar xisir, ġifri jek nifqu naħsbu li wasalna, emmek ma nkunux inklusivi, għax l-inklusivita minn natura taħħa, bħalma ma'jan demokrazija, minn natura tagħha, dejjem emx taħmel, dejjem emm miktar, dejjem t-t-t xammar id Għalix, għax il-bnidem li tħajt willet għada, mux il-bnidem tal-lum. Ġifri, il-bnidmin għadhom qed jitwildu, il-bnidmin għet il għandhom nidz ġodda, realtajiet ġodda ġejjin, L-Università għata għanda x-ta'mel u njalla jibqa dejjem ikolla x Ġifirina dik il-proċess, ġifirina ma u ma s l ma rridu nibqa għaddejjin u nibqaw naħdmu iktar. Ġifirina il-moment li nejdu wasalna jina ma kiex l-uli l-bottos xomor kolla, ma nafxin, tiġo zjen. Għattet, taġib għar il-kuluri għandhom sinjifikanti. Jgħu bombatija, eżat, eżat. Bifan interesant il-bottos xomor fejġeja. L-għamma semmejt il lingwa maltija, inti, Josan, u għet li kont għet t ma' ma xaħat li u għaspertu, inti, su kif il lingwa maltija tista bximot tkun iktar lingwa inklusiva. Minħabba li għanna kull-kelma li għanna, sa'n mejda stess, il-mejda jgħaf femminili. Allora, problema kbira biex tbiddel il-mod kif taċċed il-realtam għadwarek bil-Malti u s-sirik inklusiva Għamxie tips, xie dejat. Il-Konsil <tips> tal-Malti <tips> <tips> għet jahdem fuqa, jġifiri saqsu li l-maċina fuq grammatika <tips> u pronomi minn da sekkentiza. Ma nishti insemmi barra minnek. L-incident li ġara xie stiġi fuq omofobja u sessizmu. U jina tikkonċernani ħafna s sessizmu speċjalment l-omofobja. Għax inti qed turi li għaw Malta laqqas misha fit triq u ħan għamel underline għax kienu nisa dawn, ma jgħat sejf. Insaqsi l-istudenti kemm eterosessuali u mumiex, kemm iħossuhom sejf xin joħorġu per eżempju jimxu il-mixja ta' kuljum. Kemm iħossuhom sejf fuq il transport pubbliku. Kemm iħossuhom sejf fid-diskows tagħna. U l-istejjel qed nisma' qed U il-bicċaj li ma qed jagħmilhom jidhirlu li qed jagħmel ħaġa aċċettabbli. U li kxieħat jirrijaġi kontra din l attività ħajisbitċaw spiċaw l-orti u mux minn għedħi għamer dal li inti għemintiġ għedħossok sejf. Pal, per eżempju, kienem dak il-kas tan nepaliza li kienet sejra d-dar u kienem raġar bada jifitta u jiprofa jibussa u għax għedbitlu tal il orti dawn tal-laħaw. Iġvi, Malta mi jiex sejf għal-minu minoranza u għadna ma naċċettaw li jekk xaħat qed jajdlek et id għani. Le, le, no, no, dikija diffiċli taċċetta għet U dik ġeja ovvijament mi kultura patriarkali fejn inti għalix il-raġel li għandu ċertu privileċi jgħid irid xi ħaġa irida qed kost. Anka jekk isib persuna tgħidlu lej fid-dinja tax-xogħol. Jekk temmek tidħol ma toħroġ qatt. Fid-dinja tax-xogħol fejn nisa pereżempju waqt l-intervjus li kontra li ġima li ġiet Maltine, waqt l-intervjus saqsuhom jekk mhumx beħsbhom iż żewġ jew kolom it-tfal li ma tistax tistaqsija għamma kemaw, naħseb jina għankam stess, nisa li semaw għaf l-intervju taħħom. Li inti għandek per eżempju il-boss ta' xoll jew anka l-manager tijak jaddi kummenti sessisti jown kalla anka kummenti ta' implikazzjoni sessuali ġifiri waqt il-moment ta' xoll un bat mux ċajta jammillek wahdek ġifiri jingdahlu fil-bistijak di koħrat indahlu fil-bistijak xie ġifiri marat ittejda tġib il-fors b'dublet. Għawak il-nisa bil-fors ridu. Għalfejn? din kena anka situazzjon fi soldati fejn in nisa um, soldati li per eżempju għaxna uniformi taħħom mm bil-forsi jidu l-bsu dublet forsi ma tħossi xkom da imma ħna rridu nġalu għanti bil-forsi il dublet tritu ma triċ għax inti mara da kollox mm għaw, nisa fħajtum kolla forsi għatma l-bsu dublet jesistu ġvirem minn għallijek ġvirem ufda għata xtmura xol t il dublet ġvirem mm -hmm. it's very l-kelma Lassal da suġġet, ta' xaħna malaj ma ta' darna mal-ħajt nejdu. imma. Ma' li tejda min l-ewel, ma' għad xaħġa għazina għax ma, dik ma kienx ċajta. Il-għalfejet t-ġustifika, dik il-mistoqsija, li għalfejet t-għajt din ċajta. Mela, ħassejt il-vibes ta' madwarek li li ma kienx daqseg ċajta. Infatti, di l prattika tal-tanaversta' hija ċarissima, ċfir quasi kważi sezzjoni għam miktub il-li jokes dan il-tip għandhom ikunu kompletament aboliti, ma memx iktar postu, ma domx iktar postom fil-lok ta' xol, fil-kitba' jmkella referenzi Junkella titkellem għaxat l-uffiċ U għahna ċajt و... malti il-maġġoranza u ma' mm -hmm. u homofobiku. Akkajtara t-tajjir, eh? Kem nużol kem ma pufta. U tri, u Dawħin kollu tismaħu għatis is suq per eżempju. Iġeferi. U xieħa, jisek xieħa. Iġeferi għandeg dal-hafna, dal-hafna klim li, ovjament, u għahijt le? Iġeferi. Il-problema gbira jgħja sensitività, ġeferi il nis li għedin fki għaw f-pozizjoni pittost ċavetta ħajn il, il politici Nis li għedin fuq il-televizjoni, il-ġurnalisti. E, Dawn naħseb għandhom. Policy andom, makers għandhom zon ta' training edukazzjoni yeah. fuq cultural bias li hija fuq is-sessiżmu għax mm -hmm. inti meta tieħu deċiżjoni ħafna drabi hija deċiżjoni mill orientazzjoni tiegħek. Mela mm -hmm. se koll effett negativ fuq Franswa għax Franswa mux pali. Allura jenna rritnara li il deġizjoni li ħat, sa' taffetwa l-kull ħat l-istess, mux sa' t il-ċaħat minn, per eżempju, l-edukazzjoni. Kien hemm żmien fejn meta il television il-PBS kien għadu manġa, il dar l-antika konti kum mistiden għal xie program u nasib kien Oliver Friggiri nasib dak izmin, kien u għamlu serja ta' posters fil-kurituri għat li t biex t-tħolja għal radio għal televizjoni biex t l lingwaċ malti, il lingwa maltija, li dan u għastazzjon tal-istat malti, etc. Pero nasib jina għasal izmin, li nibdaw n-fukaw iktar fu il lingwaċ inklusiv namlu kampanji partikolari li mi maħos li jisiru bizzejiet, biex n biex nalmu nadukaw. U jkun hemm link gbidi pal dawn imma li lini siridu jaraw li qed ta' kull jum għal kull asam ta' xogħol Ara bħalissa interessanti għaddeja dibattitu fuq u diskussjoni fu il licenzja tal-kuntratturi. Jekk il-kuntratturi għandhom xikollum ricerca partikolari. Sissa l-menu ftit kienu li għalu juħet minnom li għal għarret jikħata t-licenzja ma t pakket edukattiv, t il l-formazzjoni. ċifri dan muxax ħalla stu inti sirt, dan min jaff Malta nis li huma kontratturi, nis li huma għalix għandhom il-flus u għallu għet ħadmu nis mela l-għu biex tkun bajjat t-tamel kors issa, t kors fuq health and safety, very good, u għek għandu jkun. Imma biex kun il-kontrattur li għet ħaddem, għandek bżon t kors. Ma tista tgħidli kif inti l-boss u l-kuntrattur u inti n-nies u tittara, ġifri ħana kena kazit situazzjoniet fej ħaddiema, jafu li ma jistaw la fuq planka xma ma mjomx li bsin ċertu l-bis-safety, ma l-kuntrattur jt tu jidaj warajom biex iġalom jamblu xaħġa li huma ma ma jiridux. Ġifri. Eżat, imma jek maħnistan investu f'daw il-paketti edukattivi, specialment

Inti meta tużax fid-dinja ta' xogħol qed tagħmel il-ħajja tal ħaddim li għandek miegħek sabiħa. U mhumiex sa jmorru immaġinak inti gej, pereżempju, u għaddej inkollu ċajt homofobiku, inti ħadd mura xogħol ferħan. Jew inti mara, u qed għaddej ċajt sessist, jew inti ġejmin ċertu realtà soċjali. Jiġifieri il-lingwaġġ inklusiv. L-imma semmejniex huwa meta nużaw lingwaġġ mhuwiex inklusiv, in-nies li qegħdin f'pożizzjoni ta' minoranza ħafna minna minn t-tanalizzawa. Allura, fejn jistaw jifqu, ma jifqux, għax ma mela jena jiswe. Ma jinkapaxi. Ma jinkapaxi. Jena mara, s x-trina, mx liħu se p-tfar. Għazat. Għanħoqqot se Jekka ħna rridu n il kapaċità ta' kull malti u maltija, dej u jgħu irridu rridu l u intom iva bravi biex u fejn tridu. Tajb, dal-messagġ naslu għal luqta tal-programm miħor, Mosaik. Grazzi tal-li kontu maħna u segwejtuna, nil-taqaw il ġimad diħla. Program miħor fejn id-diskutu forsi għaffajt uħra u religjonijiet u nisoħra li jiexu ta li maħna fuġ biħom, nis minoranza. Għal-darbohra.